بالفرح انقطع أن يتردي الخير نانو للملك هنرسو قديمو بالفرح تمفعلنا هنانو أن يجلد للسيد السماء والأرض لله بالفرح انقطع أن يتردي الخير نانو للملك. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll u d-disa se nofruha l-erwieħ ta' Salvu u Vittoria Mifsud. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw daw il-misteri għad-disa illum fil-Knisja qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-Madonna ta' Pompej. Illum qegħdin niċċelebraw il-konsagrazzjoni tat-tempju tagħha ġewwa l-belt ta' Pompej. Id-devozzjoni bdija wieħed avukat li llum huwa beatu illi fil-bidu tal-professjoni tiegħu ma kienx qrib il-Knisja u qrib tal-Alla, anzi kien jaħdem ħafna kuntrieħ. Imma bl-intervent tal-Madonna li mbagħad sar apostlu kbir speċjalment tar-Rożarju irnexxielu jikkonverti u ressaq ħafna erwieħ lejn il-mulej permezz tat-talba tar-Rożarju. Aħna f'da s-santwarju Marjan, santwarju Għażejs li għandna fil-gżira tagħna, ħafna nħossuna ħafna qrib tal-Verġni Marija u ta' din it-talba għażiża. Jew għalhekk nitħeġġu iktar f'dan it-talb għaddejs li nagħmlu lill-Verġni Marija, impoġġu lil dawk li huma devoti tal-Madonna, nsellmu bħas-soltu lil ħutna ġewwa l-Awstralja li jiċċelebraw ukoll dawn l-erba' speċjalment fis-santwarju ta' Bacchus Marsh ġewwa Melbourne u fl-bliet oħra Awstraljani. Nippreżentaw lil morda kollha tagħna, lil dawk li għaddejjin minn xi mumenti ta' diffikultà fil-ħajja taż-żwieġ, lil dawk li qegħdin jippreparaw biex jiċċelebraw dan is-sagrament ta' Għażejs, li żgħażagħ kollha li qegħdin jippreparaw għall-eżamijiet u l dawk kollha li għaddejjin minn kull xorta ta' diffikultà jew sfida. Missier Għaddejs, inti ħlaqtna xbija tiegħek, imma aħna kultant mimlijin bina nfusna, naħdmu wisq għal rasna u nitbedu minnek, tina l-grazzja illi f'daw l-erbat nersqu lejk permezz tal-Verġni Marija mulej ħnina. Mulej Ġesu intajtna lill-ommok bħala omna, igwidana ħalli narfu fil-qalb materna tal-omma għażiża tiegħek post talina u kien fid-diffikultajiet Kristu ħnina. Spiritu Għaddejs, tina l-grazzja li nitħabbu mal-għarusa singolari tiegħek il-Verġni Marija billi nagħmlu dak li jgħidilna bina Ġesu, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jafrinna d-nubitna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla ibnek il-waħdini kisbinna l-premju tal-ħajja ta' dejjem bil-ħajja il-mewt u l-qawmin tiegħu. Għatina nitolbuk illi aħna niftakru f'dawn il-misteri fir-Rożarju Mqaddes tal-Verġni Mqaddsa Marija, nimxu fuq kull ma fihom u naqilgħu kull ma jwedu bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla mek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarri mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li marru ma' Pawlu wasluh sa Ateni. Imbagħad reġgħu lura bl-ordni għal Sila u Timotju biex imorru ħdejh mill-aktar fis. Imbagħad Pawlu waqaf f'nofs l-Arjopogu qabad jitkellem. Il-ġiel ta' Ateni, qiegħed nara li intom f'kollox nies mill-aktar reliġjużi. Jien għaddej u nħares lejn ixbijat qaddisa tal-qima tagħkom, sibt ukoll altar b'din il-kitba fuqu. Lill-Alla mhux magħruf. Għalhekk dak li intom tqimuh bla ma tarfuh, inħabbarulkom jien
Alla li jagħmel id-dinja u kull ma fija u li ju s-sit is-sema u l-art ma joqgħodx f'tempji maħduma bl-idejn anqas ma jqimuh b'offerti minn idejn il-bniedem bħalli kieku kienet tonqsu xi ħaġa u li jagħti lil kulħadd il-ħajja u n-nifs u kollox. Minn bniedem wieħed għamel il-ġens kollu tal-bnedmin biex jagħmlu fuq wiċċ l-art kollha u qasmilhom bil-qies iż-żminijiet u t-truf tal-art fejn għandhom jagħmlu. U dan għamlu biex huma jfittxu lill-Alla u forsi jħossuh bidejhom u jsibuh. U tassew, u mhuwiex il-bogħod minn kull wieħed minna. Aħna fih ngħixu, nitħarku u aħna. U kif qalu xi wħud mill-poeti tagħkom, aħna tassew nisel tiegħu. Mela la darba aħna nisel ta' Alla ma għandnex naħsbu li hu jiġbaħ lid-debb jew lill-fidda jew lill-ħaġar. Qisu xi ġbija ġejja minn senat u moħħ il-bniedem. Alla għala għajnejh sakemm il-bnedmin kienu għadhom ma jafux. Issa għarrafhom lil kulħadd u kulħadd għandu jindem u fejn hu. Għax hu għażel jum li fih għandu jagħmel il-ħaq mid-dinja permezz ta' bniedem li ħattru hu u ta' dan kollu ta' prova quddiem kulħadd billi lilu qajmu mill-imwiet. Malli semgħu kliemu fuq il-qawmien mill-imwiet, xi wħud minnhom bdew jidħku iżda oħrajn qalu nerġgħu nisimgħuk fuq dan darb'oħra. Hekk Pawlu ħareġ minn ġo nofshom, imma xi wħud issieħbu miegħu u emnu. Fost dawn kien hemm ukoll Dionisju l-Arjopagita u waħda mara jisimha Damari u oħrajn magħhom. Wara dan Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali nwieġbu flimkien ismewet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ismewet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Faħru l-mulej mismewet, faħruh fl-ola smewet, faħruh anġli tiegħu kollha, faħruh eżerċiti tiegħu kollha. Ngħidu ismewet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Is-slaten tal-art u l-ġnus kollha, il-gbarat u l-imħalfin kollha tal-art, iż-żgħażagħ u ġbejbiet kollha, ix-xjuħ flimkien mat-tfal, ħajfaħru isem il-mulej. Ngħidu ismewet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Għax ismu waħdu l-għoli, sebħu l-fuq mill-art u s-sema u għolla l-qawwa tal-poplu tiegħu. Dan hu t-tifħir għal-ħbibu kollha, qalu let Iżrael, il-poplu għażiż tiegħu. Ngħidu ismewet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Jien nitlob lill-Missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. L-Ispirtu tal-verità jwassalkom għall-verità kollha. L-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu baqali ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, imma issa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità iwassalkom għall-verità kollha, għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu il-Missier huwa tiegħi. Għalhekk qed li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej. Qegħdin nagħmlu dawn id-devozzjonijiet sbieħ ta' qabel il-festa lejt
tal-Assunta meta nfakru it-titular ta' din il-Knisja, il-misteru u l-ġrajja storika li mħabba u li wriet il-Verġini Marija il-mulej jrid jagħtijinna f'dan is-santwarju għażejs bħala l-iktar ħanina, rifuġju tal-midinbejn, għajnuna tal-insara. Aħna niġu hawn għax nafu illi għandna bżonna bħala mudell ta' ħajjitna, bħala ispiratriċi, bħala skola kif nitgħallmu, nitolbu u nħobbu lill-Alla u nżommuh preżenti fina. Hawnhekk il-Verġini Marija dakinhar ta' 22 ta' Ġunju tal-1883 daħlet fl-istorja ta' Għawdex tagħna, daħlet fl-istorja ta' pajjiżna meta l-ħabta tal-10 ta' filgħodu ssejjaħ lil waħda minna lil Karim Nigrima u tgħidilha biex tgħid dawk it-tliet Avamarijiet f'ġieħ 3 ijiem li ġisimha dam fil-qabar. U dawk it-tliet Avamarijiet ħafna u ħafna insara Maltin u Awċin u anke barranejn ġew hawnhekk u talbuha lill-Verġini Marija. Dik it-talba ta' l-Ave Marija mimlija tifsir teoloġiku kbir tpoġġina f'kuntatt mal-Verġini Marija. Il għaliex f'dik it-talba tant għażiża aħna nirrepetu l-ewwel żewġ mumenti ta' tħabbira tal-Anġlu u imbagħad il-qalb kbira ta' Eliżabetta dakinhar li laqgħetha meta l-Verġini Marija marret iżura. Naraw fl-ewwel parti ta' l-Ave Marija it-tislima tal-Anġelu Gabriel il-mibgħut minn Alla l-Għoli biex jħabbar lil Marija u lill-umanità illi Alla ħabib tal-bniedem. Alla ħabib tal-bniedem. Eżis aħna ħafna drabi mhux dejjem ngħixu din il-ħbiberija mal-Alla u nagħlqu l-qalb tagħna lih, ninjurawh bil-bruda kollha ta' qalbna. Araw x'inhu jiġri madwarna, in-nies titlef il-prattika tal-fidi u l-fidi u l-fiduċja tpoġġija fl-affarijiet li se jgħaddu, tpoġġija fl-oġġetti tad-dinja, f'personalitajiet li magħrufa kemm magħrufa ma jġibunix is-salvazzjoni. Tpoġġija fil-ġejt tad-dinja, fil-bini ta' madwarna, fil-flejjes li forsi ngetzu. Imma l-iktar teżor illi għandna nippruvaw nżidu hija t-teżor tal-fidi tagħna għaliex dan it-teżor se jtina l-fidwa u l-Verġini Marija f'din it-talba għażiża meta nirriflettu fuqha ittina soluzzjoni għal ferħ. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija bil-ferħ, mimlija bil-preżenza tal-Alla. L-iktar ħaġa li għandna naħdmu għalija mela mhux il-ġejt ta' dill-art, mhux il-fiduċja li npoġġu fil-bnedmejn ta' madwarna, mhux il-pjanijiet ta' moħħna u ta' qalbna, imma il-fiduċja tagħna f'Alla, mimlija bil-grazzja, mimlija bil-imħabba tal-Alla, mimlija bil-verità tiegħu, mimlija bit-tjubija tiegħu. Jekk hemm xi ħaġa li n-nisrani li Muhammad irejt kontinwament jiġġieled għalija hija li jfittex kull ġurnata tiegħu li jintelab din il-grazzja ta' Alla. Imbagħad meta narfu f'Marija il-mimlija bil-grazzja tal-Alla, il-bniedma l-iktar umli u obbedjenti li poġġiet għad dispożizzjoni ta' qalba u ġufa li bentalla biex jitwieled ġo fija, aħna nkunu nistgħu nfaħruha wkoll kif faħrita Eliżabetta meta qaltilha imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U l-Knisja żejt dik it-talba sabiħa li tagħmilha bħala supplika. Supplika illi nkunu nirrepetu l-istess ġest li għamlet il-Verġini Marija dakinhar fid-dar ta' Eliżabetta u Zakkarija meta tfakkar lil Alla f'dak l-innu tant sabiħ mimli ferħu fiduċja, ruħi tfakkar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Il-Knisja ddur fuq din il-bniedma singolari, din il-bniedma li kellna x-xorti permezz ta' Karmela Grima li nisimgħu il-leħen tagħna f'dan is-santwarju għażiż. U ddur fuqha u tgħidilha qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna
u hemmhekk inkunu ngħidula aħna nafu li pajjiżna mhux hawn. U nerġgħu nisimgħu jidwi dak il-kliem li l-Verġni Marija qalet ġewwa Lourdes lil-Twajba Bernardetta meta ma nagħmlekx ħinja fuq din l-art, imma nagħmlek ħinja fid-dinja li għad trid tiġi. Hawnhekk naraw kemm importanti li ninqataw minn dak kollu li jorbotna żejjed ma' din id-dinja li sa tgħaddi din is-sura. Għalhekk niġu hawn aħna biex nkabru dak it-teżor li l-ebda ħallil u laqqas il-kamla ma tista' qatt teqirdu. Ejjew impoġġu bħal Marija spazju għal Ġesu f'qalbna. Marija kienet ommu mhux biss għax tagħtu it-twelejt, imma kienet ommu għas-semmet il-kelma tiegħu stess jgħidilna meta darba għalulu hawn ommu kuħutek qegħdin jistennewk u jgħidilhom ommu ħuti huma dawk li jisimgħu il-kelma tal-Alla u jwettquha. Din hi l-missjoni illi tafdanna l-Verġni Marija illum f'dejn it-tieni erba' tagħha. Ngħixu din il-missjoni biex bħala inkunu ommijiet ta' Ġesu billi nwettqu il-kelma tiegħu, billi ngħixuha fil-ħajja tagħna, billi nagħtu eżempju sabiħ tal-imġiba li aħna nsara ninsew ftit il-paganiżmu illi jaħkem lill-gżejjer tagħna, illi jaħkem il-kontinenti tagħna u ngħixu b'umiltà, inkunu nista' smieħ. Il-Verġni Marija semmet lill-Anġlu għax poġġiet is-silenzju f'qalba. Ejjew npoġġu aħna wkoll f'din it-tieni erba' silenzju tal-mulej f'qalbna ħalli nisimgħuh ikellimna, ħalli nisimgħuh jgħidilna x'qiegħed jistenna minna ikun infakkar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna permezz tal-Verġni Marija nitolbuk mulej illi ttina l-grazzja biex fil-ħajja tagħna inkunu bnedmin ta' silenzju ħalli narfu xi trid tgħid lill-qalb tagħna, ħalli narfu narblu il-proġetti tiegħek mill-proġetti tagħna u nagħmlu biss dak li inti trid fil-providenza tiegħek għalina nitolbu. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex ma tħallinix nindakru mill-paganizmu modern, mill-ġirja sfrenata wara l-ġejt tad-dinja illi nafu rridu nħallu kollox warajna imma naħżnu teżori hemm fis-sema fejn int qiegħed tistennina u ħejjejtilna post speċjali. Nitolbu tina il-grazzja illi bit-talb ta' l-Ave Marija aħna nsellmu lill-Om tiegħek tas-sema u nitolbuha tfakkarna illi aħna hawnhekk pellegrini illi xi darba se nagħlqu għajnejna għal din l-art għal dak kollu li jimlilna qalbna bħalissa. Tina l-grazzja illi nippreparaw ruħna kontinwament għal dak il-mument tas-sejħa tagħna. Nitolbu għall-immigranti kollha tagħna, speċjalment għad-devoti tal-Madonna ta' Pino ġewwa l-art tal-Awstralja li bħalna jiċċelebraw dawn l-erbat biex ma jitilfu qatt dawn il-mumenti sbieħ ta' devozzjoni u spiritwalità u taqda mal-mulej Ġesu. Nitolbu għal-morda kollha tagħna, speċjalment dawk li qegħdin jistennew xi testijiet, dawk li għaddejjin mill-kura mill-mart il-kbejr biex ma jaqtawx qalbhom imma jżommu lill-Verġni Marija qrib tagħhom. Li għandha post għal dawk kollha li huma imsejknin, għal dawk kollha li jridu l-faraġ tagħha. Nitolbu ndawru l-ħarsa tagħna fuq il-wiċċ għażejs tal-Verġni Marija, dawk ix-xoftejn li kellmu lil Karmela Grima jkellmu wkoll lilna, għalhekk impoġġu ruħna fis-silenzju u impoġġu lil dawk li huma eżies għalina fil-qalb tagħha. Bil-qalb Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina midin bejn issa u fis-sija.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missieri li jista' kollox. B'daw l-offerti li qegħdin nagħmlulek għatina mulej illi ngħixu ħajja sewwa u li nżommu quddiem għajnejna permezz tal-misteri tar-Rużarju, il-ħajja, il-passjoni u l-glorja ta' ibnek il-waħdini biex ikunu jistaqulna l-wedit tiegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħaj u nfaħruk inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira tal-Verġini Marija taħt it-titlu ta' Pompej illi nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma jittifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bifaħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat il-kol ferħana ifaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Qaddis tassew int mulej int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li kla ħajl kalċi ġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu il-kol għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dunubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Jiena nħobb. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana għaw qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokun tagħna nitolbu lej l-Ispirtu u s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Salvu Vittoria Mifsud li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzom Malla Marija ma' żewġa San Giuseppe mal-Beatu Bartolo Longo li xerret id-devozzjoni lil Madonna ta' Pompej mal-qaddisin kollha
اللي يعيشوا في الببرية تاعك صام البدو تاع الدنيا عامل لي محكم انفقروك انسبخوك جسو كريستو ابنك بكريستو ما كريستو في كريستو ينعطى ليلك alla missilli tista kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Dit-talba li se ngħidu issa hija risposta ta' Ġesu għat-talba tal-Apostli mulej għallimna nitolbu. Dit-talba insibu dawk il-karatteristiċi l-iktar importanti li għandna naħsbu fuqhom fit-talb. Li nfaħru lill-Alla li qiegħed fis-sema, illi nitolbu li tiġi s-saltna tiegħu hawn fuq l-art, illi ma tiġix nieqsa s-saltna tiegħu minn fost il-poplu tagħna, il-poplu ta' Malta u Għawdex, illi ma tiġix nieqsa il-kelma illi ssaħħan il-qalb ta' kull nisrani. U nitolbu għall-providenza tiegħu u fl-aħħar net biex jaħfrilna l-ħtijiet tagħna u jtina l-grazzja l-qawwa illi naħfru lill-oħrajn. Ejjew fil-waqt li ngħiduha din it-talba, ngħidu mulej ħeġġeġ lill-qalb tagħna bl-imħabba u bit-talb tagħna miegħek u għalik bil-qalb. Missierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna rinubitna bħal ma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna, x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dnubiet niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati aslimu l-għaqda li inti trid fija int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Bil-qalb għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu. Mulej ħabel. Dan hu Ġesu l-ikbar rigal li tatna l-Verġni Marija dakinhar li laqgħet it-tħabbira tal-Anġlu. Fuq l-eżempju tagħha b'umiltà kbira nilqgħu il-mulej li ġej fil-qalb tagħna, ħalli nġorruh fil-qalb tagħna fi kliemna u għemilna. Ħenjien daw li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema distijek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulej tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem.
Salvatur liv deit nalekol, intlitina hayawt hamajdida, Addis awi tkunim birek mulej, tkunim birek mulej al dejjem, u imbirek li sem Addis tijek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħarestejna bħarsa kollha ħnina, kollok tjiba tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem Addis tijek. Alleluja, alleluja. Bil-wifa, o Marija wisgrazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità, mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità. Tlieta famarijiet lil Verġini Marija nofruhom għall-bżonnijiet ta' pajjiżna, nofruhom għall-familji kollha tagħna, għall-morda kollha li nafu bihom li għandhom bżonn l-imħabba tal-Verġini Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sultana tal-familja, itlob għalina, nitolbu. Aħna niċċelebraw bil-ferħ it-tifkira tal-Verġini Mqazza Marija, nitolbuk mulej li nitwettqu bl-eżempji tagħha biex naqalgħu il-qawwa tal-misteri li qegħdin inqimu is-sagramenti li bihom tqarbilna bi Kristu Siedna. Għandna avviż min-naħa tar-rettur tas-santwarju kif tafu l-proġetti tad-dar tal-irtiri u taċ-ċentru tal-viżitaturi issa miexi lejn it-tmiem tiegħu. Għandna appell biex f'dawn l-erbgħat tal-Madonna ngħinu ftit biex nkunu nistgħu inkomplu ħalli dan il-proġett iwasslu ħadd-tmiem. Hija xewqa tar-retturi li dawk li jiġu għal dawn il-żjarat nhar Terba fis-santwarju jagħmlu l-offerta ta' €1 ħalli nkunu nistgħu nlaħqu mal-ispejjeż kbar involuti fit-tkomplija ta' dawn il-proġett. Nirringrazzjakom tassew minn qalbna tal-ġenerożità tagħkom. Il-mulej ma'kom, iberikom Alla li jista' kollox il-missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tagħna Marija, o kemi doħlejju dak ismek sabiħ, kem toħroġ qawwija il-kelma min qalbna, bit-tama li ta' qalbna jatik l-akbar ġieħ.
intlax ta' sema, ix-xemx tal-ħolqien, intlom ta' min ħalqek, bik mimli kull żmien. Ikun infakkar Ġesu Kristu.